Għaddej ġmielu x-xogħol ta' skavaru tħaffir f'sid f'Birkirkara li fuqu se jinbnew 73 appartament ġdid għall-akkomodazzjoni soċjali. Waqt li kien qed iżur ix-xogħlijiet fuq is-sit magħruf bħala tas-Sisla li jinsab bejn triq il-Qampina u triq Monsinjur Giuseppe Camilleri, is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li 17 l-appartament se jkollhom bosta faċilitajiet għal persuni b'diżabilità. Il-proġett jinkludi wkoll 56 spazju ta' parkeġġ tas-sidien tal-appartamenti u 400 metru kwadru spazju miftuħ mal-proġett. L-appartamenti mifruxa fuq 4 solari se jkollhom il-faċilità tal-użu tal-bjut biex jiġġeneraw l-elettriku permezz tal-pannelli tax-xemx. Ħajkollok spazji pubbliċi, l-idea li mhux li l-housing huwa xi ghettos, imma li jkun hemm spazji pubbliċi, ħajkun hemm servizzi għal persuni b'diżabilità, ħajkun hemm appartamenti wheelchair accessible minn kull imkien u anke sal-kmamar tal-banju, naħseb dawn huma tip ta' kostruzzjoni ta' proġetti li forsi mhux imdorjin f'Malta ma qegħdin indaħluhom bħala kunċett ukoll f'pajjiżna. Segretarju Parlamentari Galdes qal li dan il-proġett kellu jsir fl-2004, iżda l-gvern ta' dak iż-żmien kien ħadd deċiżjoni li ma jinbedix għax fi kliemu l-akkomodazzjoni soċjali ma kienx priorità għalih. Huwa appuntu minħabba l-problema ta' pjanar ta' dak iż-żmien għandna dan ix-shortage marbut mal-istok ta' djar. Aħna minnu fih din il-leġislatura bdejna x-xogħlijiet biex nirkupraw żmien l-intilef. U bekk inkunu nistgħu nilħu l-għanijiet tagħna anke fl-allokazzjoni li għandna bżonn marbuta mal-housing soċjali. Is-Segretarju Parlamentari qal li fl-2004 fi żmien Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien il-proġett kien jinkludi wkoll penthouses, wienet kummerċjali u anqas appartamenti. Qal li dan il-Gvern ħass li l-prijoritajiet ta' bħalissa huma li aktar nies jingħataw saqaf fuq rashom u għalhekk neħħa l-ispazji kummerċjali u l-penthouses biex iħallu aktar spazju għall-appartamenti.